Mill-2017 sal-2024 eluf ta' familji gawdew minn investiment ta' 31.8 miljun euro mill-Awtorità tad-Djar li permezz tal-iskemi tagħha għenet lil dawk l-aktar fil-bżonn biex jixtru l-proprjetà tagħhom u biex titjib il-kwalità tal-akkomodazzjonijiet soċjali f'pajjiżna. Dan joħroġ mill-aħħar rapport serje ta' tlieta mill-istess awtorità u li jipprovdi analiżi dettaljata tal-iskemi tagħha bħala parti mill-isforzi kontinwi biex tipprovdi informazzjoni aġġornata u tiżgura aktar trasparenza fis-settur tad-djar. Ir-rapport janalizza għadd ta' skemi li jsaħħu l-poter tax-xiri tal-familji jew biex itejbu l-kwalità tal-akkomodazzjoni permezz ta' għajnuna finanzjarja għar-rinnovazzjoni tal-proprjetajiet u biex id-djar isiru aktar komdi, aċċessibbli u abitabbli. Tal-istħarriġ evalwa 5 skemi ewlenin fosthom l-iskema tal-first time buyers u dik għal persuni b'diżabilità filwaqt li jikkonkludi bħarsa lejn l-investiment li għamlet l-awtorità fil-lifts. Aktar minn 12,000 familja gawdew minn dawn l-iskemi, bl-aktar waħda popolari tkun dik tal-first time buyers, botja ta' 10,000 euro fuq 10 snin. Mill-introduzzjoni tagħha lura fl-2023, ftit inqas minn 5,000 familja ibbenefikaw b'2773 li diġà rċivew żewġ pagamenti, waqt li 2136 ħadu l-ewwel pagament. Aktar minn 7,100 familja gawdew minn skemi oħrajn bejn l-2017 u l-2024, ekwivalenti għal aktar minn żewġ familji li ġew mejjuna kuljum. L-investiment sieħ fil-5 skemi jara żieda qawwija minn madwar 2.5 miljun euro fl-2017 għal 10.6 miljun euro is-sena l-oħra. Fil-fatt minn dan ir-rapport ħareġ li l-awtorità qed tappoġġja kemm lil min jixtri l-ewwel dar kif ukoll lil min jirrinova d-dar tiegħu. Aktar minn nofs il-persuni li bbenefikaw mill-iskema tal-first time buyers xtraw residenza weħdhom filwaqt li koppji investew fi proprjetajiet aktar għoljin. Persuni li bbenefikaw minn din l-iskema weħdhom xtraw aktar appartamenti mill-djar filwaqt li 47% tax-xerrija baqgħu fl-istess lokalità. Bħala parti mill-impenn tal-awtorità biex ittejjeb il-kwalità tal-akkomodazzjoni u tagħmilha aktar aċċessibbli, ir-rapport jikkonkludi b'analiżi tal-investiment fl-installazzjoni ta' lifts f'bini tal-Gvern. Bejn l-2019 u l-2024 ġew installati 169 lift li minnhom gawdew 1200 familja, ekwivalenti għal lift kull ġimagħtejn. Ir-rapporti kollha dettaljati huma aċċessibbli minn fuq is-sit tal-Awtorità tad-Djar.